Sensi ħessa persuna li wkoll se tkun qiegħda tindirizza lill-konferenza għall-ewwel darba. Sigmund Mifsud. Sigmund. Grazie. Insalam il-President, Mexxej, membri tal-amministrazzjoni, lilkom delegati li qegħdin hawn preżenti għal din il-konferenza. Konferenza li temmen li jeħtieġ laqal fit-tmexxija. U laqal jeħtieġ li nibdew anki minn dik l-industrija li forsi tidher insignifikanti. U għalhekk ngħid li bħalma kull negozju ta' suċċess jibża għal kull peni, gvern naqli għandu jibża għal kultura. Pajjiżi li investew fil-kultura qegħdin fuq nett fl-ekonomija. Fl-isfond ta' dan il-ħsieb nixtieq nagħti ħarsa lejn dak li qed jgħid u jagħmel il-gvern preżenti rigward il-kultura. Nikwota d-diskors tal-budget ta' Novembru li għadda. L-iżvilupp kulturali huwa fil-qalba tal-viżjoni tal-gvern għall-futur ta' pajjiżna. Għandna viżjoni ċara u ambizzjuża li nagħmlu mill-attività kulturali u kreattiva l-iktar aspett dinamiku tal-ħajja soċjali u ekonomika. Kieku din l-affermazzjoni kienet minna il-probabilità li jimmi xejata. Nibdew minn dak li hu fundamentali f'kull qasam jiġifieri l-edukazzjoni. Nagħti eżempju ċar u nsemmi l-qagħda li fiha tinsab l-School of Music ġewwa l-Belt Valletta. Il-bini ta' din l-iskola jinsab ikkundannat sitwazzjoni tal-mistħija fejn ħadd ma jaf se jiġri mill-futur ta' din l-iskola. Insemmi wkoll il-proġett tal-Akkademja tal-Mużika, Akkademja Fantasma, għax wara li ntefqu 500,000 € dan il-proġett sfaxxa fix-xejn. Apparti li waqajna r-ridikulu u tlifna l-kredibilità ta' Malta ma' bniedem bħal Riccardo Muti u ma' ħafna esponenti fi dan is-settur, għal darb'oħra il-gvern ma jerfax ir-responsabilità. Ta' min isemmi wkoll in-nuqqas ta' opportunitajiet li dal-gvern ma kienx kapaċi jħloqha talent lokali. Talent li stabbilixxa ruħu biss bil-ħila tiegħu innifsu. Mhux malli ma tinħoloqx l-opportunità imma jagħlaq il-bibien. Nagħti eżempju. Il-gvern tal-ġurnata jħallas 500,000 € għal kunċert l-Isle of MTV. U l-Ministru kkonċernat mhux talli ma jinnegozjax biex fuq dan il-park prestiġjuż ikun hemm l-involviment tal-artist lokali talli jkun il-Ministru stess li jagħlaq il-bibien għall-artist lokali. Id-diskors tal-budget qal ukoll li din is-sena se nallokaw 200,000 € sabiex jibda l-proċess fejn il-Mużew Nazzjonali tal-Arti jimxi minn fejqiegħed bħalissa l-Berġa tal-Italja. Id-determinazzjoni l-wieda ta' dan il-gvern damet biss fit-ġimgħat għaliex il-Berġa tal-Italja ingħatat biex kull uffiċċju tal-Ministru l-ġdid l-Onorevoli Dr. Mario De Marco. Insaqsi wkoll ser isir minnhom il-200,000 €. Il-budget ukoll isemmi l-2018 fejn Malta se tkun il-Belt Kapitali Kulturali Ewropea. Li ma jsemmix hu li l-ewwel irridu nikkwalifikaw. U ovvjament hemm ammont ta' rekwiżiti. Insemmi wieħed minnhom. Li jkollna konsert hall kif suppost. Imma minn flok, kontra kull parir minn nies li ġejjin mill-qasam kulturali lokali kif ukoll mill-poplu Malti in ġenerali ser nibnu teatru bla saqaf. Dall-aġir irresponsabbli jista' jwassal biex itellifna l-kwalifikazzjoni. U għal din il-vizzjoni nirringrazzjaw il-gvern. Fl-isfond ta' dan kollu jiena nemmen li bl-ikbar responsabilità għandi nilqa l-istedina tal-mexxej tagħna Dr. Joseph Muscat u fl-isfond ta' din l-inkompetenza fil-qasam tal-kultura jien pubblikament qiegħed niddikjara li se nikkontesta l-elezzjoni ġenerali bħala kandidat isem il-Partit Laburista fid-disa' fl-axar distret. Din id-deċiżjoni ġiet għaliex il-mexxej tal-Partit Laburista mhux biss wera fiduċja fija, imma iktar minn hekk wera fiduċja fil-potenzjal li l-kultura tista' toffri l-pajjiżna. Mexxej li jemmen li permezz tal-investiment taqli fl-industrija tal-kultura u kreattività, kif għamlu pajjiżi oħra li qegħdin minn quddiem nett fl-ekonomija, hekk ukoll Malta se tagħmel pass ieħor biex verament inkunu l-aqwa fl-Ewropa. Grazie, Sigmund.